Waqt li bħalissa fl-Isptar Monte Carmeli hemm nuqqasijiet kbar mill-amministrazzjoni, b'dawn in-nuqqasijiet saħansitra waslu għal mewt ta' pazjent wara li ħarab u nstab bla ħajja, il-kap eżekuttiv tal-Isptar qed jibqa' jaħrab milli jwieġeb. Net News ipprova jieħu l-kummenti tal-kap eżekuttiv ta' Monte Carmeli, Stephen Sultana, li wkoll is-sindku laburista ta' Santa Venera, iżda meta provajna nistaqsuh dwar il-mewt ta' pazjent li ħarab mill-Isptar li jmexxiju, il-kap eżekuttiv baqa' miexi u ma wieġeb xejn dwar min se jerfa' r-responsabilità tal-mewt ta' pazjent li ħarab mill-Isptar ftit tal-jiem ilu. Good afternoon. Dwar il-pazjent, ta' Mount Carmel, m'intix qed irreżenja? Ija, ma taħsibx li għandek terfa' responsabilità? M'hemm l-ebda titu responsabilità li għandek terfa'? Il-każ qajjem furur sħiħ bil-kap eżekuttiv u sindku laburista Stephen Sultana jibqa' fil-muta għal dawn il-jiem kollha. Net News jinsab informat ukoll li l-kerer li allegatament irrapportat aggressjoni minn pazjent fl-Isptar Monte Carmeli ftit tal-ġimgħat spiċċat ingħatat transfer mill-Isptar Monte Carmeli. Fil-bidu ta' dan ix-xahar, Net News irrapporta li professjonisti mediċi li jaħdmu fl-Isptar Monte Carmeli ħelsu ħafif meta pazjent sar aggressiv u ħeb għalihom u saħansitra faqa' bieb ta' uffiċċju b'tant saħħa li kisser ukoll biċċiet mill-ħajt. Dwar din it-tkeċċija l-kap eżekuttiv tal-Isptar Monte Carmeli għadu ma qal xejn ukoll. L-ebda reazzjoni lanqas mill-Ministru Chris Fern li żamm il-każ mistur u ma lissen l-ebda kelma dwar dan it-transfer. Professjonisti li din il-ġimgħa tkellmu ma' Net News qalu li l-carers u l-infermiera huma mbeżza bin-nuqqas ta' sigurtà f'Monte Carmeli. Fortunatament il-professjonalità u l-ħila tal-professjonisti mediċi waslet biex il-pazjent ikkalmaw huma stess. Dan il-każ segwa dak li seħħ fl-istess ġimgħa fejn pazjent ieħor għala tieqa ta' kamra tal-banju u ħarab mill-isptar. Sfortunatament wara jumejn ta' tfittxija iż-żagħżugħ instab mejjed. F'dan l-isptar lanqas biss hemm uffiċjali tas-sigurtà biżżejjed biex ikun hemm uffiċjal f'kull sala minkejja l-vulnerabilità ta' dawn il-pazjenti. F'ħafna mill-każijiet ta' aggressjoni ikunu l-professjonisti mediċi li jikkontrollaw lil pazjenti għax il-ftit staff tas-sigurtà li hemm fl-isptar ikunu f'żoni oħra. Dan ikompli jżid ma' nuqqasijiet kbar li hemm fl-Isptar Monte Carmeli u saħansitra periklu strutturali b'soqfa li saħansitra qed iċedu u bil-pazjenti jgħixu fit-trab u ambjent inuman.